Patri Franz Mikallef kien regal kbir lill-komunità Maltija u lill-Knisja hekk qal fl-omilija tiegħu Patri Aron Zara kif il-Knisja ta' Sidna Marija tal-Ar u San Dominku ingħatat l-aħħar tislima lill-Provinċjal tal-Ordni Dominikana f'Malta Patri Franz Mikallef. Fil-messaġġ tiegħu għatenna li Patri Franz kien strument fidej Alla u li fħajtu wettaq missjoni kontinwa mal-poplu Malti u anki l-bot minn ġdudna. Una Patri Franz kien strument fidejn Alla biex jitma' lil minnu bil-ġuħ, jisqi lil minnu bil-għaġġ. U dan wettqu b'mod speċjali meta kien jitla l-missjoni ġewwa l-Eġittu u kien jorganizza gruppi biex jitilgħu miegħu biex iwettqu din il-ħidma. Fil-pritka li wassal Patri Zara qal li ma setax ma jħares lejn il-ħidma li kien iwettaq il-Provinċjal biex ikun hemm titjib fil-edukazzjoni fil-kulleġġ edukattiv tal-istess ordni. Ħadem fuq dan il-proġett għax taq li noffru l-aqwa servizz lit-tfal u l-ħaddiema tagħna tal-kulleġġ. Il-kulleġġ kont nisħajlu li kien il-bejbi tiegħu. Sal-aħħar mumenti ta' ħajtu jieta, speċjalment fuq il-pagi tal-ħaddiema, u tafux kienet l-aħħar biċċa xogħol li jagħmel l-isptar li ħadem il-pagi tal-ħaddiema. Patri Franz Mikallef twilet ir-Rabat fil-1948 u ħal edukazzjoni tiegħu is-seminarju fil-Kulleġġ Filosofiku Teoloġiku San Tumas t'Aquinu. F'Settembru tal-1965 u għamel il-professjoni reliġjuża u ġie ordinat saċerdot f'Marzu tal-1971 u gradwa fil-mużika u serva f'diversi uffiċċji tal-provinċja bħala surmas tal-istudenti, perjol tal-Kunvent ta' Rabat, amministratur finanzjarju, rettur tal-Kulleġġ San Albert il-Kbir u kif ukoll kappellan tal-Parroċċja tal-Portu Salvu fil-Belt Valletta. Fl-2013 huwa kien elett provinċjal u reġa' kien elett fil-kapitlu provinċjali tal-2017.